Żona mitluqa fil-Fortirinella tnatfet u qiegħda tingħata l-ħajja bit-tħawwil ta' numru kbir ta' siġar fiha. Dan il-proġett ta' forestazzjoni li qed isir mill-Fondazzjoni Wirt Artna ħaspin tal-qudiem bis-saħħa tal-Aġenzija Governattiva Infrastruttura Malta li kontribwixxiet mal-1100 siġra bħala parti minn proġett ta' €1,000,000 li għandu lan li sal-aħħar tas-sena jinżeraw ma' 6,700 siġra ġdida f'bosta nħawi tal-pajjiż. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Mario Farrugia spjega li l-proġett fil-Forti se joħloq maġġar ta' 6,000 siġra sal-aħħar ta' din is-sena. L-għan ewlieni huwa mhux biss li art li kienet degradata nagħmlu użu aħjar minnha, però wkoll biex inżidu esperjenza oħra mal-Fortirinella. Il-Fortirinella llum hija magħrufa naturalment għal dak li toffri ġifieri l-esperjenza storika u naturalment anke l-elementary enactments offari bħal daw, però barra dik issa qegħdin ukoll nelbu qed inżidu wkoll id-dimensjoni naturali. Huwa żied jgħid li s-siġar li qed jitħawlu huma indiġeni u mhux invażivi dan minn barra li huma iżjed adattati għall-klima Maltija. Is-siġar li għandna li tħawlu għal sissa għandek iż-żebbuċ u għandek il-tamaresk, fil-fatt hawnhekk għandek xi 600 siġra tamaresk, però dan ħajżdiedu għal xi 1000. Qegħdin nużawhom ukoll bħala windbreakers biex jipproteġu naturalment il-żebbuċ għax iż-żebbuċ għandu tendenza jbati hawnhekk u jibqa' baxx. L-idea hija però li barra dawn it-tip ta' siġar ikun hawn il-ħarrub, ikun hawn iż-żnuber, ikun hawn il-lewża pereżempju. U siġar oħra li huma naturalment assoċjati mal-abitat tagħna. Fi żjara fis-sit il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li s-siġar li ħawret Infrastruttura Malta huma ferm aktar minn sempliċement kumpens għax-xogħlijiet li qed twettaq biex timmodernizza l-infrastruttura ta' pajjiżna. Dan huwa kumpens li jmur lil hinn mill-proġetti partikolari. 6,700 siġra se jkunu mħawla sal-aħħar ta' din is-sena u jiena gburi biex xogħol qed isir sabiex ikollna infrastruttura aħjar b'rispett sħiħ lejn l-ambjent. Spjega li fl-isfond ta' kritika dwar siġar li kellhom jinqalgħu jew jiġu rilokati, Infrastruttura Malta ħawlet 2,200 siġra fi 13 il-post differenti. Fost dawn 455 siġra fil-Marsa u 107 siġriet ta' żnuber fit-tela tas-Saqqajja fir-Rabat. Fl-istess waqt qal li fadal 4,500 siġra jitħawlu f'31 post differenti sal-aħħar ta' din is-sena. Minn barra tħawwil ta' siġar ġodda qal li tħejja pjan ta' manutenzjoni għal dawn is-siġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.